Il-Partit Nazzjonalista nieda l-iskema ta' self-sigrid xarilu u sal-lum baqa' mingħajr ebda garanzija ta' trasparenza. Bekk baqa' jippersisti mal-iskema li ddur mal-liġi tal-finanzjament tal-partiti b'self mhux garantit bil-ħabi. Dan qalu Gino Kawki, kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, li staqsa lil min qed jaħbi lill-Partit Nazzjonalista u minnu dak li ħajsellef jekk mhux garantit li flusu ħajaħodhom lura. Hija skema li tnissel tħassib kbir, hija skema li l-ewwel nett ma tipproteġi assolutament xejn lil dak illi ikun ser jinvesti fiha u allura hija skema li tagħti lil wieħed jifhem illi il-Partit Nazzjonalista mhux vera qiegħed iħares biex jikseb self mingħand il-poplu mingħand in-nies imma aktar qiegħed iħares illi jissellef ammonti kbar ta' flus mingħand nies illi ma jinteressahomx l-4% interessi imma li jinteressahom ċertu pjaċiri li jkunu qegħdin jitolbu minn partit politiku darba jkun fil-gvern. Il-Ministru Owen Bonnici qal li din hija t-tieni darba li fiha Simon Busuttil qed jisfida żewġ liġijiet li wettaq dan il-gvern favur iktar governanza u trasparenza. L-ewwel waħda kienet meta sfida lil whistleblower fil-każ tar-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono u issa b'din l-iskema ta' dejn sigriet ċedoli. Żied jgħid li issa Simon Busuttil għandu żewġ għażliet, jew li jippubblika l-ismijiet ta' min ser jikkontribwixxi fl-iskema jew li jagħlaq is-sistema kompletament. Dan għandu jagħmlu jekk irid jieħu xi ftit ta' kredibilità għax inkella huwa ċar li Simon Busuttil ipaċpaġ biss u ma jżommx ma' kliemu stess qal Bonnici.